Huwa ta' pjaċira lija li qed niltaqa' magħkom biex nagħtu l-awguri tas-sena l-ġdida lil xulxin. Min qalbi nawgura lilkom u lill-familji tagħkom sena mimlija ġid u paċi. Mal-bidu ta' kull sena ġdida, ħafna drabi nifqu nirriflettu fuq dak li għadda matul is-sena ta' qabel bil-ħsieb li inħarsu l-qudiem lejn is-sena li tkun ġejja b'mod aktar għaqli u infurmat. Meta nħares lejn is-sena l-oħra, nara sena mimlija sew bi ġrajiet sbieħ, ġrajiet li ġabulna dieqa, ġrajiet li se jkunu storiċi mal-milja ta' snin u oħrajn umani. Min qalbi nittama li dawk il-ġrajiet pożittivi u li għandhom il-potenzjal li tul iż-żmien li ġej ibidlu d-direzzjoni li fiha mixja d-dinja, jilqu l-għana aħħari tagħhom, dak li nkiseb il-ġid b'risq l-umanità. Illum se nagħti ħarsa ħafifa lejn xi wħud minn dawn il-ġrajiet. F'Settembru tas-sena l-oħra inżamm is-Summit ta' Nazzjonijiet Uniti fi New York dwar il-miri tal-2030 jew sal-2030 għall-iżvilupp sostenibbli. U f'Diċembru tas-sena l-oħra nżammet il-konferenza importanti dwar it-tibdil fil-klima f'Pariġi. F'pajjiżna stess kellna ġrajiet importanti, immens, il-Valletta Summit f'Ottubru u l-laqgħa tal-kapijiet tal-pajjiżi tal-Commonwealth f'Novembru. L-tnejn ġabu fostna mexxejja minn pajjiżi u kulturi diversi taħt saqaf wieħed biex jitkellmu madwar l-istess mejda. Avvenimenti mill-aktar importanti u l-bla dubju ta' xejn diġà jidhru li se jkunu parti mill-istorja tagħna. Għalhekk fil-bidu ta' din is-sena ġdida inħoss li rridu nistaqsu x'ser nagħmlu b'riżultat ta' dan kollu biex din is-sena li għandna qudiemna tkun waħda li tkompli tibni fuq l-impenn mistqar u maqbul f'dawn l-avvenimenti biex nagħtu semna ħalli nagħtu tas-sew tama' ġdida u ħajja ta' kwalità aħjar għall-umanità kollha kemm hi. Fil-ħsibijiet tiegħi nara li dialogu li beda ġewwa pajjiżna bejn tant ġnus u stati jista' u għandu jitkompla. Speċjalment li issa rajna li fil-fatt huwa possibbli li tant mexxejja jiġu madwar l-istess mejda biex jiddiskutu materji tant importanti u sensittivi. Kienet esperjenza fejn Malta uriet li bil-fatti tista' sservi ta' pont u ta' ħabb għal dan id-dialogu fost mexxejja, nies, kulturi, twemmin u opinjonijiet diversi. Nittama li din is-sena tkun waħda fejn dan id-dialogu jkompli jiżviluppa u jissaħħaħ għal ġid ta' kulħadd u li Malta tkompli sservi ta' ċentru ta' paċi. Sa dan it-tant mill-ġrajiet li seħħew barra minn pajjiżna rajna ħafna ħeġġa għal bidla minn kważi il-pajjiżi kollha tad-dinja. Din is-sena għandha tagħti bidu għal ħidma biex dak li l-pajjiżi qablu dwaru jibda jseħħ. U qed nirreferi kemm għal miri għall iżvilupp sostenibbli 2030 kif ukoll għal ħarsien tal-ambjent u l-klima. Irrid ikun l-impenn ta' kulħadd, inkluż tagħna. Imsarraf f'ħidmiet konkreti li jrid wassalna biex nilħqu dawn l-għanijiet. Sinjuri Konsli Onorari, jiena nara r-rwol tagħkom f'dan l-iżvilupp li semmejt bħala wieħed importanti ħafna għax għandkom l-opportunità li ġġibu n-nies flimkien, tgħinu biex ikun hawn il-paċi u l-għaqda u tkunu katalisti għall-bidla li tant hi meħtieġa. Irrid ngħidilkom kemm napprezza minn qalbi x-xogħol li tagħmlu intom biex tirrappreżentaw tant pajjiżi barranin f'Malta. Ix-xogħol tagħkom jista' jwassal għal aktar għarfien dwar Malta fil-pajjiżi li tirrappreżentaw. U permezz ta' dan tkunu ta' għajnuna għall-ekonomija u l-vokazzjoni ta' Malta. Fuq livell ekonomiku l-2015 komplet tagħtina riżultati tajbin. Kemm f'dak li huwa tkabbir ekonomiku, fil-qasam tal-impjiegi meta kkomparat ma' pajjiżi oħra Ewropej,
kif ukoll f'setturi oħra, partikolarment fit-turiżmu li kompla jagħti riżultati verament inkoraġġanti, bżieda sostanzjali fin-numru ta' turisti li jażlu jżuru lil Malta kemm bl-ajru kif ukoll bil-baħar. Bla dubju, is-settur turistiku jista' jkompli jitkattar bil-pożittività tar-relazzjonijiet tagħkom fil-pajjiżi li tirrappreżentaw, kif ukoll bl-imħabba li turu għall-art welidna u l-wirt kbir kulturali tagħna. Ma dan ma nistax ma nsemmix it-tagħlim tal-lingwa Ingliża fejn l-istituzzjonijiet tat-taħriġ f'pajjiżna għamlu isem fost l-aqwa skejjel li joffru dan is-servizz. Għaldaqstant nawgura li tkomplu bil-ħidma tagħkom biex tkabbru l-potenzjal ta' pajjiżna mhux biss fit-turiżmu, iżda wkoll fis-skampi edukattivi u kulturali. Daqstant ieħor hemm diversi setturi oħra ekonomiċi li huma ta' livell mill-aktar għoli f'pajjiżna. Nsemmi xi wħud bħal Freeport, il-Logistics Hub, il-Maritime Hub, is-servizzi finanzjarji, l-iGaming u l-industrija tal-informatika fost oħrajn. Inħeġġiġkom li tkomplu tinkoraġġixxu aktar relazzjonijiet kummerċjali bejn il-pajjiż li tirrappreżentaw u Malta. Il-ħtieġa ta' investiment barrani f'pajjiżna dejjem jibqa' jeżisti u jġib ġid għal pajjiżna. Inħeġġeġ biex tużaw il-kuntatti tagħkom fil-pajjiżi rispettivi li tirrappreżentaw biex tippromovu l-pajjiżna u dak kollu li jista' joffri għall-investitur barrani u anke għall-investitur Malti. Ir-rwol tagħkom bħala konsli onorarji huwa ta' importanza kbira f'dan il-qasam. Ir-rabta li għandkom mal-pajjiżi li tirrappreżentaw kif ukoll fis-servizz konsolari li tagħtu liċ-ċittadini u negozjanti li jkunu biħsiebhom jivvjaġġaw lejn Malta, bla dubju jiswa kif jgħid il-Malti mitqlu deb. Dan ir-rwol importanti jaqqad flimkien l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti li ħabbrek biex ikompli joħloq niċeċ ta' opportunitajiet li jkatru l-ġid fl-aħjar interess ta' pajjiżna u l-poplu tagħna. Fl-aħħar nett fil-waqt li nestendi mill-ġdid lilkom ilkoll l-apprezzament tiegħi u tal-poplu Malti għax-xogħol siewi li qed tagħmlu fl-aħjar interess tal-pajjiż li tirrappreżentaw imma wkoll ta' Malta u l-poplu, inħares il-qudiem biex naħdem eqreb magħkom ħalli lil pajjiżna u l-poplu tagħna nibqgħu nagħtuh il-viżibilità li jixraqlu. Nawgura li din is-sena tkun waħda li tiġi infakra bħala sena fejn il-popli kollha jikkommettu ruhom favur id-dialogu, irrispettivament mid-diversità tagħhom. Mill-ġdid nawguralkom sena mimlija saħħa, ġid u paċi lilkom u lill-familji tagħkom u suċċess kbir fil-ħidma li kollha jrid se twettqu. Nirringrazzjakom minn